Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Il-lodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' tieni qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex jissalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt taħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, aħna rafna l-grazzja tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Għamel inqumu għal ħajja ġdida biex ngħixu għalih fl-imħabba tal-Ispirtu Santu. Bibni Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Sawl, li kien għadu bil-qawwa kollha jedded bil-mewt lid-dixxipli tal-mulej, mar għand il-qasis il-kbir u talbu jagħti ħitri għas-sinagogi ta' Damasku biex ikun jista' jaqbad l-irġiel u n-nisa kollha li jsib mixja fit-triq tal-mulej u jeħodhom marbuta Ġerusalemm. Huwa sejjer kif qorob lejn Damasku, f'daqqa waħda idda madwaru dawn mis-sema. Waqaf l-art u sema leħen jgħidlu, Sawl, Sawl, għaliex qed tippersegwitani? U wieġeb, min int mulej? U l-leħen wieġbu, jiena Ġesu li inti qiegħed tippersegwitah. Imma issa qum u idħol il-belt u hemmhekk jgħidulek x'għandek tagħmel. Dawk li kienu sejrin miegħu baqgħu imbikma billi kienu semgħu il-leħen imma ma raw lil ħadd. Sawl qam mill-art, fetaħ għajnejh u ma seta' jara xejn. Imbagħad mexxewh min idu u wasluh Damasku. Dam 3 ijiem ma jarax u l-akil u lanqas xorob. F'Damasku kien hemm dixxiplu jismu Ħananija. Derlu l-mulej u qallu, Ħananija, hawn jien mulej wieġeb. U l-mulej qallu, u mur fit-triq li jgħidula dritta. U hemm fid-dar ta' Ġuda staqsi għal wieħed minn Tarsu jismu Sawl. Dan qiegħed jitlob u ra f'dera wieħed jismu Ħananija. Deħel ħdejh u jqedlu jdejh fuqu biex jerġa' jieħu d-dawl. Ħananija wieġeb, mulej, jien smajt minn ħafna fuq dan ir-raġel
kemm għamel ħsar il-qaddisin tiegħek f'Ġerusalemm. U issa qiegħed hawn bis-seta' mingħand il-qassisin il-kbar biex jarresta lil daw kollha li jsejħu ismek. Iżda l-mulej wieġbu, mur, għax dan ir-raġel huwa għodda magħżula minni biex iwassal ismi quddiem il-ġnus u slaten u quddiem ulied Iżrael. Jien stess qed nurih kemm irid ibati minħabba f'ismi. Ħananija telaq lejn id-dar ta' Ġuda, daħal qiegħed idejh fuq Sawl u qallu, Sawl, hija, il-mulej Ġesu li derlek fit-triq inti u ġej hawn. Batni biex terġa' tieħu d-dawl u timtela bl-Ispirtu Santu. F'daqqa waħda waqa' bħal qxur minn għajnejh u reġa' beda jara. Imbagħad qam u tgħammet, kil xi ħaġa u ħarruh. Għal ftit jiem qatt ma' d-dixxipli f'Damasku u malaj beda jxandar lil Ġesu fis-sinagogi u jgħid li dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajri l-Alla. Ngħidu flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh intom popli l-koll. Flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Għax kbira jittiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' l dejjem. Flimkien morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jikol ġismi u jixrob demmi, jibqa' fija u jiena fih, jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh. Ġesu mela qalilhom tassew ngħidilkom jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jikol ġismu jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb. Min jikol ġismu jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma bagħat il-missieri u ħaj u jien ngħix b'missieri, hekk ukoll min jikol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobbs li niżel mis-sema, mhuwiex bħal dak li kienu missierijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobbs jgħix għal dejjem. Dan Ġesu qalu huwa u jgħallem fis-sinagoga f'Kafarnaum. Il-kelma tal-mulej. Irdilek Kristu. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Dan huwa l-kliem li Ġesu illum fl-Evanġelju u jgħallem fis-sinagoga ta' Kafarnaum. U nafu li dan il-kliem tiegħu, dan id-diskors kollu tiegħu ħoloq reazzjoni. Hawnhekk jgħid il-lut tlewmu bejniethom. U għamlu dik il-mistoqsija. Kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Tifhimhom. Għax kieku xi ħadd jgħidlek li se jagħti ġismu u demmu għall-ikel. Tgħid hemm xi ħaġa stramba din ma nistax nifhem. Imma Ġesu fil-fatt li jagħmel hu
illi ikompli dan id-diskorsu jenfasizzaħ. U fejn f'mument minnhom jgħid jiena l-ħobs tal-ħajja, min jikol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem, hawnhekk u jenfasizza aktar illi huwa l-ikel tal-ġisem u d-demm tiegħu. Aħna nafu li hawnhekk huwa qed jgħid għall-Ewkaristija. U nafu dan anki għaliex huwa kliem li jaqbel mar-rakkont tat-twaqqif tal-Ewkaristija fl-aħħar ċena. Hekk femmuh id-dixxipli, hekk femmitu l-Knisja, illi meta qed jgħid meta ngħidu l-Ewkaristija qed ngħidu aħna li l-ħobs jinbidel fil-ġisem ta' Kristu u d-demm jinbidel u l-imbit jinbidel fid-demm ta' Kristu. U għandna lek il-preżenza reali ta' Ġesu. U tajjeb li nifhmu iktar fil-fond dan li Ġesu hawnhekk, x'jiġifieri l-preżenza reali tiegħu. Aw ma nix nitkellmu aħna fuq sinjal jew simbolu u daqshekk. L-Ewkaristija meta ngħidu pereżempju l-qsim tal-ħobs, mhux biss huwa sinjal tal-ħajja li tinqasam b'qadi b'servizz għall-oħrajn bħalma hija l-ħajja ta' Ġesu. Imma aktar minn hekk. Aħna meta naraw bandiera ta' pajjiż ngħidu dik hija simbolu tal-pajjiż. U fiha naraw il-pajjiż, ma l-Ewkaristija hija ħafna aktar minn hekk. Għax l-Ewkaristija hija l-preżenza reali ta' Ġesu, jiġifieri il-ġisem u d-demm tiegħu. U għalhekk li tajjeb illi aħna nirriflettu fuq din is-silta tal-Evanġelju il għaliex il-nies li semgħu il-Ġesu fehmu li hemm aktar minn hekk, għalhekk dik ir-reazzjoni tagħhom. Ma fehmux li huwa biss l-Ewkaristija biss sinjali jew simbolu, ma qed jgħid xi ħaġa aktar minn hekk, aktar profonda minn hekk. L-Ewkaristija hija il-ġisem u d-demm ta' Ġesu għall-ħajja tagħna. U għaw Ġesu jenfasizza illi tatina il-ħajja ta' dejjem, mhux il-qudiem issa tatina l-ħajja ta' dejjem, għax tejna nipparteċipaw fl-istess ħajja ta' Alla. Għalhekk min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Tejna jkollna sehem mill-istess ħajja ta' Alla l-Ewkaristija ukoll twassalna mbagħad tal-ħajja ta' dejjem. Meta fl-istess diskors Ġesu jgħid nqajjem lill-ġisem mill-mewt min jieħu sehem fl-Ewkaristija. U għalhekk għandna nifhmu aħna dan ir-rigal kbir li tagħna Alla. U rridu nifhmu li meta aħna b'saħħitna u nistgħu għandna nieħdu sehem fil-quddiesa fl-Ewkaristija, ovvjament nkunu preparati, nirċievu l-Ewkaristija b'mod den, imma għandna nieħdu sehem fl-Ewkaristija. Jekk aħna bħalma hu l-każ ta' diversi li jkunu qed isegwu l-quddiesa fit-television, kun hemm min hu marid fid-dar jew l-isptar, anzjan, mhux f'qagħda illi jmur il-Knisja jagħmel sew illi jsegwi l-quddiesa bit-television li jagħmel it-qarbina tax-xewqa. Imbagħad fil-mument li jista' anki jirċievi l-Ewkaristija permezz ta' assis jew ta' ministru ta' tqarbin il għaliex u importanti li nieħdu sehem ukoll fl-Ewkaristija. Ma min ma jistax imur il-Knisja ma jistax, imur li jaf. Ma min jista' jekk aħna b'saħħitna
għandna nieħdu sehem fil-qudies, għandna nieħdu sehem fl-Ewkaristija, il għaliex dik tatina il-ħajja, dik tgħinna biex nipparteċipaw fl-istess ħajja ta' Alla. U lek illum nirringrazzjaw il-Mulej ta' dan ir-rigal kbir li tagħna. Nitolbuh li dejjem napprezzaw l-Ewkaristija, li nippreparaw ruħna biex nieħdu sehem b'mod xieraq l-Ewkaristija u nitolbuh li narfu dejjem li l-Ewkaristija ġib dejjem f'ħajjitna ġid u barka. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej jiena biex napprezzaw dejjem l-Ewkaristija, il-preżenza reali tiegħek u nirċievu l-Ewkaristija b'mod den ħalli tagħmel ħafna ġid f'ħajjitna nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk Mulej biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fil-mard tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu speċjalment ukoll għal dawk li għaddejjin minn problemi ta' saħħa mentali biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-familji li għaddu minn diversi diffikultajiet fil-ħajja biex qatt ma jagħtaw qalbhom u dejjem isibu wkoll l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Lum aħna niċċelebraw hawnhekk illum dan il-klim ta' Ġesu. Lum nirringrazzjaw il-Mulej u nitolbu għal dawk kollha li jaħdmu biex iwasslu iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija permezz tal-television u tal-medja. Nitolbu għalihom il-koll b'apprezzament għall-ħidma tagħhom u nitolbu biex tkompli tagħmel ħafna ġid din il-quddiesa trasmessa fuq it-television. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu Mulej biex aħna dejjem narfu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, paċi fl-Ukrajina, fis-Sudan, f'diversi postijiet oħra. Nitolbu wkoll għal dawk li nsara persegwitati bħal huma fil-Nikaragwa. Nitolbu biex il-Mulej jgħinhom u ħalli jkun hemm tassew il-paċi u s-sliem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, biex inti Mulej telqaħħom tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek Mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sir nofrulek għamel aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżu ħajl il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem nisqarru glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U għeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-għawit tas-sema ma' setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Addis, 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 mulej tal-eżerċiti. Ismawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Addis tas-sewint mulej intelajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imċerta mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Ċarls, mal-isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jeġu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu u li rrid nitolbu bħala uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema dak l-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba uħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u laqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin.
ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sakrament imqaddes bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li bnek ordnana nagħmluh tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Nofru dan ir-rożarju għal persuni li għandhom problemi ta' saħħa mentali biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li għandhom bżonn. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.
Alla tana smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lil Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jismat talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minnar tal-infern, u ġenerebbih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri sart ngħadek ikun li trid int kif fis-sema daflar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li jismat talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minnar tal-infern. Hu ġenerebbih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri saqt ngħatek ikun li trid int kif fis-sema daflar. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin insam birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fostin nisa birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima orina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. Kull ġenera u kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-ar. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenera u kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għaffina dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla
tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-ftana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, hu ġenera l-weħ kolla u għin dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kim misluk fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missinna l-inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek. Ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrina d-nubietna bħalma naffru mill-ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkanti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nies berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma tal-ftana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, hu ġenera l-weħ kolla u għin id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna,
Dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-truframent il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kull-jum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la d-daħalniex fit-tġrib isteħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtana għammen. Glorja lil Missieru lil Libenu lil Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħniena. Itlopa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. Muxebba. Itlopa lina. It-tama. Itlopa lina. Liżjed safja. Itlopa lina. Liżjed nadifa. Itlopa lina. Bla teba. Itlopa lina. Li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Tal-aġeb. Itlopa lina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok aqal. Itlopa lina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlopa lina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħniena. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mera ta' qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib ta' sema. Itlopa lina. Kewba ta' filodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Kien tal-midimbin. Itlopa lina. Farax tal-migranti. Itlopa lina. Farax tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u Malla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana li tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni ta' nimqazzu glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iransinu għalna li tolbuk bil-ħerqa intlawa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe simalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek li l-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. U maddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Teodora Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-ħaġa bħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbirom Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kassismu taħħa, imbirek Alla Franġel qaddisin kollha tiegħu.